Sur Prim Ministru, għalfejn trid tneħħi l-protezzjoni lit-tarbija fil-ġuf. Tajjeb li nagħtu l-libertajiet ċivili lil kull min jistħoqlu, iżda l-protezzjoni tal-ħajja mill-bidu sa tmiem tagħha jibqa' l-akbar dritt li rridu niddefendu. Kliem il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fejn reġa' staqsa lil Joseph Muscat sabiex jgħid għalfejn irid ineħħi l-protezzjoni lit-tarbija fil-ġuf fil-liġi dwar il-vjolenza domestika. Mela ħanamluha ċara daqs il-kristall. Jekk il-Partit Nazzjonalista ħajażel ġlieda waħda biss illi ma jieqaf qatt jiġġielidha ħatkun għal protezzjoni tal-ħajja, ħatkun għal protezzjoni tat-tarbija fil-ġuf, ħatkun għal dawk l-iktar dajfa, ħatkun għal dawk li m'għandhom l-ebda leħen. U jista' jiġi l-Labor jgħid li favur id-drittijiet u drittijiet ċivili u favur id-divorzju u żwiġijiet imma favur l-iktar dritt sakru li huwa il-ħajja ħajkun hemm leħen wieħed biss, il-leħen tal-Partit Nazzjonalista. Adrian Delija reġa' għamel din il-mistoqsija waqt attività politika f'San Pawl il-Baħar wara li kien diġà staqsija iżda Joseph Muscat baqa' ma weġibx. Il-Partit Nazzjonalista bl-aktar mod kategoriku huwa kontra kull forma ta' vjolenza domestika tkun kontra min tkun u għalhekk li rridu niddefendu wkoll lit-tarbija fil-ġuf. Adrian Delija tkellem fuq il-pensjonijiet u qal li l-Partit Nazzjonalista se jagħti l-akbar priorità lil pensjonijiet. Dan għaliex l-aktar li jinsabu fir-riskju tal-faqar huma l-anzjani li għandhom aktar minn 65 sena. Matul dawn l-aħħar 5 snin, in-numru ta' persuni li għandhom tħul anqas mill-minimu aċċettabbli żdiedu b'7,600 u meta l-pagi ma jiżdiedux ibaxxu il-pensjonijiet. Inwedkom li kull persuna, kull anzjan, kull pensjonant illi miegħu qed issir inġustizzja ħajjitkellem il-Partit Nazzjonalista. Kull settur, kull faxxa ta' nies illi m'għandix leħen ħassib il-leħen sod tal-Partit Nazzjonalista jitkellem għalikom għax aħna maħniex ħanifqu, aħna maħniex ħanissiktu, aħna ħanitkellmu dejjem għas-sewwa. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija tkellem fuq il-pensjoni tal-membri parlamentari fejn il-Partit Nazzjonalista għażel li qiegħed l-interessi tal-pensjonanti qabel interessi oħra u issa jistenna li tibda d-diskussjoni biex il-pensjonijiet ikunu adekwati biex l-anzjani Maltin u Għawċin ikollhom livell ta' ħajja aħjar. Dan hekk kif aktar minn 22,000 anzjan Malti u Għawċi jinsabu f'riskju tal-faqar qed ibatu minn pensjonijiet baxxi jibiżaw minn nuqqas ta' sigurtà u l-biċċa kbira tagħhom jistennew xhur sakemm jingħataw appuntament għall-operazzjonijiet fl-isptarijiet. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll fuq il-Kunsill Lokali ta' San Pawl il-Baħar u qal li bil-ħatra tas-Sindku u l-Viċi Sindku ġodda rebaħ is-sens komun għal ġid ta' residenti ta' din il-lokalità u ġiet rispettata l-espressjoni demokratika tar-residenti f'din il-lokalità. Dan kontrarju għal dak li ridu jagħmlu l-kunsilliera laburisti li ridu jaħtfu l-Kunsill kontra r-rieda ta' residenti. Meta jitkellmu in-nies, il-Gvern irid jisma' u jekk ma jismax lin-nies ħajitkellem il-Partit Nazzjonalista għalihom. U meta jitkellem il-Partit Nazzjonalista, il-Gvern ħajkollu jisma' kif sema fuq il-Park tal-Majstral, kif sema fuq l-art f'Bulebel, kif sema fil-pensjonijiet fuq San Pawl il-Baħar u fuq kull kustjoni illi ħanażlu li nitkellmu għan-nies. Adrian Delija qal il-Partit Nazzjonalista ingħata raġun fuq din il-kwistjoni wkoll bħalma diġà ngħata raġun f'numru ta' każijiet oħra fosthom dawk tal-iżvilupp f'Bulebel u l-pensjonijiet.